Min jaf kemm hawn minnkom li xtrajtuh meta kontu żgħar jew abbonajtu għalih għal uliedkom studenti. Qed nirreferu għal magazzin Satar li għandu storja li tmur lura bosta snin bil-Union Maltija tal-Għanniema tibda tieħu ħsieb il-pubblikazzjoni tiegħu f'Jannar tal-1976. L-edizzjoni ta' dan ix-xahar tas-Satar hija l-aħħar waħda tiegħu, però jista' jkun li dan ikun biss tmiem temporanju sakemm issir evalwazzjoni tal-kontenut, ir-relevanza u l-ipprintjar tiegħu. Meta żorna l-Kamra minn fejn kien joħroġ dan il-magazzin, il-Viċi President tal-Union tal-Għalliema fissrilna kif Satar dejjem kien ikun miżawd b'materjal li jiġbed ħafna sezzjonijiet, mhux biss tfal iżda anke adulti. Jina per eżempju niftakar meta jiġi s-satar, kulħadd trid jarħa dak il-ħin u t-teacher kienet tgħidilna tfawh taħt il-bank u toħorġu ma ngħidilkom jien jew fil-break, effettivament. Eventwalment evolva. Fil-fatt satar beda permezz tal-moviment Awmin Letterarju u eventwalment imbagħad fis-76 ħaditu l-MUT. U baqgħet minn dakinhar toħorġu mod regolari. Normalment Satar kien jiċċirkula madwar 6,000 kopja fix-xahar li għalih l-istudenti kienu jabbonaw u jħallsu euro. Tul is-snin b'kollox sa issa ħarġu 354 edizzjoni tal-magazzin. B'din is-sena ħarġu 3 edizzjonijiet biss minn flok 8. Għalkemm tul is-snin il-magazzin irnexxielu jsir għodda importanti ta' tagħlim, jidher li l-ispejjeż biex isir u l-fatt li ċ-ċirkolazzjoni tiegħu naqset sew ma għamluhx aktar vijabbli. Ovvjament kien huwa ta' piss finanzjarju mhux ħażin considerable fuq l-MUT. U rridna naraw li effettivament ikonna prodott li jkun tajjeb li jkun relevanti. Għal daqstant ħsibna li noħorġu l-aħħar edizzjoni ta' Diċembru, ġbet ngħidu 3 edizzjonijiet flok it-8 noħorġu qabel biex eventwalment imbagħad nevalwaw u naraw x'jista' jsir matul sena skolastika li ġejja. Dan wassal biex dan ix-xahar se tkun qed tispiċċa era ta' pubblikazzjoni fis-settur edukattiv li min jaf kemm ta' gost u għalmet l-tfal. Iżda jekk hemm minnkom li tixtiequ li dan il-magazzin ma jaqafx hawn, għandkom l-opportunità li sal-aħħar ta' Jannar issemgħu il-vuċi tagħkom permezz ta' kwestjonarju online fuq is-sit tal-MUT.